Nilqawkom fil-programm il-lejla il-coronavirus u dak kollu li qed tistaqsi inti il-lejla inwiġbuh. Fosthom x'se jiġri meta l-coronavirus tidħol f'Malta. Magħna is-Supretendent tas-Saħħa l-Professur Charmaine Gawci, il-Viroloġista Dr. Chris Barbara reġgħu qegħdin magħna biex jirrispondu il-mistoqsijiet tagħkom ċemplu 21-249-200. Ejdulna xi tridu tistaqsu u tidħlu live u tistaqsu lilhom għandhom ħafna xi jwieġbu u aħna se nistaqsuhom kollox. Magħna fil-panel ukoll illum għandna lil-Ivet. Ivet hija hairdresser by profession, però interessanti li Ivet fi żmien meta kien hemm il-swine flu qed jgħidu li ġejja swine flu kienet ġiet hawnhekk f'Xarabank għax Xarabank kien għamel programm fuq swine flu kienet fil-panel u qalet jien qed ninkwita li se taqbadni swine flu u qabditha. Illum bir-raġun reġgħet qiegħda u qed tgħid jien qed ninkwita li taqbadni di għandha ħafna x'tistaqsi u ħajwieġbu it-tobba. Magħna wkoll Rasil li minna ħal-oħra qed jgħid da kollu għaġeb għal xejn. Żgur li hemm minnkom qegħdin tidentifikaw ma' dan-argument. Insaqsi Rasil aktar il qudiem. U aktar tard tingħaqad magħna is-soċjologa u lecturer fl-Università Marija Brown li qed tgħid li dal-fenomenu tal-coronavirus qed jiżvela ħafna affarijiet interessanti li ma konniex nafu qabel fuq il-Maltin. Illum ukoll suppost li għandna udjenza magħna, imma meta bdejna id-dew iċemplu n-nies u ngħidulhom jew inċemplulhom għax ma bdewx iċemplu, ma rridux jiġu. Ħallew is-sala vojta għax ma rridux jiġu. Minħabba propju il-virus tal-coronavirus. Imma irridu ngħidu illi għandna magħna li l-virus innifsu hemm fis-sala waħdu. Insellimlek Peppi u grazzi tal-istedina. Qed nieħu gost ħafna narak għadek ma tafx kemm hawn nies li jixtiequ kaw tiġi ħdejja. Jiena qed nara sew dak Dr. Barbara. Iva, Dr. Barbara qed fil-panel. Proset. Dr. Barbara Surat Soppardi li jrid joqtolni u inti ġibu fuq Xarabank jekk ma tridx fuq il-panel ukoll iġibu. Ara vera ta' Xarabank ma tinbidlu qatt tiġibu l-kriminali u tippruvaw jidru qaddisin Surat Soppardi. Dr. Barbara ilu snin twal fil-laboratorju jittestjana lilna u l-taqabilna. U aħna nippruvaw insibu kull okkażjoni biex nidħlu ġa fih. Imma Dr. Barbara moħħu biex joqgħod jisprejja diżinfettant kullimkien u l-ħin kollu jaħsel idejh u qatt ma rnexxielna nidħlu ġo fik Dr. Barbara. Sissa. Dr. Barbara, ma tibżax li jidħol ġo fik, jkollu mal-virus kabru. Il-kuġini tiegħu jagħmlu ħafna iktar ħsara u qatt m'għamlulna xejn għax nafu fuqhom biżżejjed.